jekk intom insara ta' vera tagħtuhom il-Ġesu. Ġesu li kif jgħidilna hu stess fil-Vanġelu, Ġesu nnifsu huwa dik il-ġawra illi dak li jkun ibih kull mandu biex jixtriha. Ġesu huwa dak it-teżor illi meta tiskopru dbih kollox tixtri l-għalqa għaliex fiha met-teżor dik l-għalqa hija l-Knisja. Meta tixtri l-Knisja ġifieri ssir wieħed minnha, Knisja tagħmilha tiegħek fiha ssib il-ġawra tagħha, t-teżor moħbi fil-Knisja huwa Kristu. Eżistijaj. Li ma nistgħux nakkwistawh mingħajr il-Knisja. U Marija hija ġbija tal-Knisja, kif Marija tagħti lil Fawstina t-teżor tagħha l-Ġesu, l-Knisja t-teżor tagħha huwa Kristu. U kif il-Madonna għamlet ma' Fawstina li tagħta l-Ġesu, l-Knisja tagħmel mad-dinja li tagħtiha il-Ġesu. U jura għandu nistaqsu eżistijaj. Jekk aħna qegħdin nixbħu lil Marija, suppost Ġesu jsir it-teżor tagħna. Mhux biss biex nilqgħu, imma wkoll biex nagħtu. Ġesu teżur għalija biex napprezza ħin, però teżur għalija biex inkun nista' naqsmu ħaddieħor. Tant nies eżistijaj għandhom bżonn lilek illum sabiex tħalli l-Marija tinqeda bik u tgħid in-nista madwarek kif qalet il-Fawstina hu dan it-teżor.